Santa Claus, għat-12-il sena konsekuttiva żamm l-appuntament tiegħu ma' tfal Maltin u qabel ħalla pajjiżna lura lejn Lapland għamel wafqa fil-Playmobil f'ħalfar. Hemmhekk sab numru ta' tfal jistennew għal kolazzjon. It-tfal ħerqanin sabiex jiltaqgħu personalment ma' Santa Claus. Staqsejnihom x'qalulu meta rawh u x'ġabilhom bħala regali dan il-miliet. Biex nieħdu gost u biex nieħdu l-breakfast miegħu. U llum għadda l-miliet ġablek ir-regali żgur, kien ir-regali li xtaqtu x'taq Father Christmas. Nerf. Nerf gun. Buzz Lightyear. Father Christmas? Look, qed tiekol hawnhekk ma' Father Christmas. Ma ġejt biex tiekol jew biex kellmu l-Father Christmas? Biex nkellmu biex niekol ukoll. U x'għedlu l-Father Christmas illum? Biex li ġabli r-regali sbieħ u ġabli r-regal tiegħu. U r-regal li ġablek dak li xtaq u x'ġablek? Jien ġabli rota u xtaqta ħafna. Qabel qabad it-triq lejn Lapland ma' One News Santa Claus ħalla dan il-messaġġ. It-tfal kollha jridu jżommu f'moħħhom biex jgħinu il dawk it-tfal li huma inqas minnhom ix-xurtjati. Ħalli kulħadd ikun ferħan. X'taħseb Clarissa? Eh? Ngħidulhom inħobbukom kollha tfal! L-ewwel edizzjoni ta' Santa's Breakfast with Children ittellet wara l-avveniment traġiku ta' New York tal-11 ta' Settembru 2001.